It-3-8 ta' Novembru, ftit ta' sigħat biss qabel mal-Parlament kien se jiddiskuti vot ta' fiduċja fil-Gvern, il-backbencher nazzjonalista Franco De Bono kien ippreżenta fil-Parlament mozzjoni privata bi 22 punt dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizzja u l-pulizija. Madankollu seba' ġimgħat wara l-Gvern għadu lanqas jaf meta l-Parlament se jkun qed jiddiskuti din il-mozzjoni. Ikkonferma dan ma' One News il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Nittamaw li mal jerġa' jiftaħ il-Parlament f'nofs Jannar inkunu nistgħu nibdew bil-diskussjonijiet tal-mozzjonijiet. Verament hemm il-budget il-liġi li timplementa il-budget ma nimmaġina wara dik ikun se stabilita d-data li mbagħad niltaqgħu il-House Business Committee. Mill-kummenti ta' Tonio Borg jirriżulta li se jkunu għaddew iktar minn xarejn minn meta Franco De Bono ippreżenta l-mozzjoni tiegħu meta l-Gvern se jibda suppost jaħseb biex isib data biex din l-istess mozzjoni tkun diskussa. Dakinhar li Franco De Bono ippreżenta il-mozzjoni tiegħu, il-Prim Ministru kien qal li minħabba li skont huwa jżomm kuntatt regolari mal-backbencher nazzjonalista fi kliemu jaf preċiż x'inhu mal-punti partikolari ta' Franco De Bono. Jiena inżomm kuntatt regolari ilu issa dal-xhur isemmi n-numru ta' punti anke kiteb artikoli pubbliċi naf preċiż x'inhuma il-punti partikolari. Il-iżviluppi tal-aħħar jiem bi Franco De Bono jagħtu ultimatum lil Laurence Gonzi jikkontrastaw b'mod qawwi ma' din id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru. F'kummenti fl-aħħar sigħat minn Ruma fejn jinsab btala privata, Franco De Bono staqsa kif tiebet is-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna u xi progress kien hemm fix-xogħol tal-pulizija minn meta huwa ippreżenta l-mozzjoni tiegħu fil-bidu tax-xahar li għadda.